l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea Malta qed tintuża bħala mudell ideali li wieħed irid jimxi fuq fejn jidħol iċ-childcare b'xejn. Għalhekk dan il-Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza Helena Dalli f'konferenza li saret f'pajjiżna brabta ma' Jum il-Mara. Hawnhekk hija semmit kif Malta hija l-unika membru stat li joffri childcare kompletament b'xejn u kif l-istorja ta' suċċess ta' din il-miżura għandha tinfirex u tiġi kuppjata minn pajjiżi oħra. Fil-fatt jiena meta nkun f'pajjiżi oħra nuża lil Malta bħala mudell ta' kif għamilnieh dak kif ilu 10 snin issa u kif inhu storja ta' suċċess. Ġifieri hija storja li pajjiżi oħra jitalmu minnha. Helena Dalli semmiet kif madwar l-Unjoni hemm 8 miljun mara li huma kwalifikati u jridu jitlu fis-suq tax-xogħol, iżda minħabba li għandhom it-tfal u ma jaffordjawx jibgħatuhom iċ-childcare dawn jibqgħu ma jaħdmux. Ara kemm kien għaqli il-Gvern Malti meta investa f'dan is-settur u qed ikompli jinvesti għax anke fejn tidħol diżabilità, fejn tidħol anzjanità, isir ħafna investiment hemmhekk, però fil-waqt li din hija xi ħaġa tajba fiha infisha, mbagħad tagħti wkoll ir-riżultat illi nisa illi huma kwalifikati jew li jridu jkunu għax inti jrid ikollok l-għażla li jridu jkunu fis-suq tax-xogħol jistgħu jkunu fis-suq tax-xogħol għax hemm min jagħmel dak ix-xogħol ta' ħarsien. Tkellimna wkoll mal-Kummissarju Malti għall promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajviera li qalet kif imqabbla ma' pajjiżi oħrajn Malta hija avvanzata fejn tidħol l-ugwaljanza. Rajna progress mhux biss Malta imma anki fl-Ewropa, però skont Guterres United Nations taqlilna li baħna 300 sena oħra biex nilħu l-ugwaljanza. Verament aħna qegħdin qed jitkellem fuq livell globali. Aħna qegħdin avvanzati komparati ma' ċertu pajjiżi. Fil-konferenza ġie ppreżentat studju dwar dan il-qasam f'Malta fejn ġew innotati r-rati baxxi ta' fertilità li jeżistu. Bis-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg tgħid li l-Gvern kommess li jkompli jaħdem fuq dan. Iktar ma naħdmu fuq l-ugwaljanza, aktar qed nitkellmu dwar x'policies hemm fil-pajjiżna sabiex inkun nistgħu nisapportjaw mhux biss il-mara li tidħol fis-suq tax-xogħol iżda ngħinu l-ġenituri li biex ikollhom it-tfal tagħhom għaldaqstant. Dan l-istudju jixħed dawl interessanti fuq is-sitwazzjoni attwali kif inhi f'pajjiżna u kif bħala gvern kommessi li nkomplu ntejbu mhux biss id-dritt tal-mara iżda nassiguraw ugwaljanza fil-veru sens tagħha. F'din il-konferenza li għalija kien hemm preżenti għatta nisa ġejjin minn oqsma differenti tal-ħajja, tkellem ukoll id-deputat Prim Ministru Chris Fearn li rikonoxxa l-isforzi li saru f'pajjiżna biex il-mara tibqa' timxi l qudiem.